Ma jimpurtax, għanna za 6-10. Noel, is-sur direttur tijaj, hu paċenzja bija jek nitħaq jew hekk għax jgħat qoddimi jintefa' li u bil-fors, ma nistax ma nitħaqx. Mela, tox torok għajnejk issa. All right? Mela, sinjuri, grazzi Noel Zammid, grazzi l-Erika Gawci, grazzi l-kulħat u jekk ma nitqux naqra ġididna namlu vera, nkunu jisna familja hawnhekk. U Manuel wieħed minn dawk illi iddaħħaq il-kulħadd ġifieri. U meta taqtaw dak ir-ritratt li għandna se jiġi u jagħmel performance, mhux se ngħid iżjed. Se jiġi quddiem il-kamera u jagħmel performance meta taqtaw min għandna fir-ritratt tagħna għall-kompetizzjoni. Però bi pjaċir nilqa' l-ewwel mistieden tiegħi il-Mateos Grasso. Hello, hello. Hello, hello, hello. This is Malta calling. Yes. How's Malta? Kif aħna? Oh, very well. Raining, unusually rainy. Laqwa żmien. Ismani, se nitkellmu fuq suġġett partikolari llum. Tox titħaq intu kol. Għaxaw kulħadd. Kif niftaħ għal itqu, mela. Niggustawku, forsi. Lili. Ma nafx ngħid għalija. Minn fejn se nonqos l-ewwel mix-xaħam tista' tispjegalin. Idda x-xaħam minn fejn se nonqsu l-ewwel. Ara, mhux kulħadd l-istess, però normalment meta niddeċidu ngħidu isma' xi darba ġej is-sajf, għax aħjar ngħidlek, għax illum għal min qed jarana. Mhux xi darba dal-waqt ġej is-sajf. Ma jenna fit-30 ta' Mejju bix-xita, ġifieri. Meta jasal is-sajf, issa probabbilment is-sajf għandi feeling jibqa' sa xi jannar jien, għax is-sajf ġejja, bid-delay, anyway. Ikun hemm min jgħid issa wasal iż-żmien li ħanibda mmur il-baħar, mela irrid nara x'ħan nagħmel biex inneħħi naqra xaħam. U suppost ilna li ħsibnilu, ma taf kif nagħmlu aħna n-nies, mhux Maltin biss aħna n-nies tad-dinja illi għandna tendenza ħallu għal daqsxejn tard wisq. Anyway, u meta tibda titlef ix-xaħam, Luis, għax ovvjament tkun qed tagħmel exercise regolari u tikol aħjar milli kont qed tiekol, jew anqas milli kont qed tiekol. Ġifieri daw imorru flimkien, l-exercise u l-ikel. Eżattament, bħalma jmorru Luis u Tedesco, Luis Tedesco. Daw hija daw flimkien. Normalment nibdew nitilfu l-ewwel min fejn tela l-aħħar, mela ħanġib eżempju, jekk jiena ħanġib eżempju bija tqawwejt natura tanti. Kif niftaħ għal itqu, mela. Niggustawku, forsi. Lili. Ma nafx ngħid għalija. Minn fejn se nonqos l-ewwel mix-xaħam tista' tispjegalin. Idda x-xaħam minn fejn se nonqsu l-ewwel. Ara, mhux kulħadd l-istess, però normalment meta niddeċidu ngħidu isma' xi darba ġej is-sajf, għax aħjar ngħidlek, għax illum għal min qed jarana. Xi darba dal-waqt ġej is-sajf. Ma jenna fit-30 ta' Mejju bix-xita, ġifieri. Meta jasal is-sajf, issa probabbilment is-sajf għandi feeling jibqa' sa xi jannar jien, għax is-sajf ġejja, bid-delay, anyway. Ikun hemm min jgħid issa wasal iż-żmien li ħanibda mmur il-baħar, mela irrid nara x'ħan nagħmel biex inneħħi naqra xaħam. U suppost ilna li ħsibnilu, ma taf kif nagħmlu aħna n-nies, mhux Maltin biss aħna n-nies tad-dinja illi għandna tendenza ħallu għal daqsxejn tard wisq. Anyway, u meta tibda titlef ix-xaħam, Luis, għax ovvjament tkun qed tagħmel exercise regolari u tikol aħjar milli kont qed tiekol, jew anqas milli kont qed tiekol. Ġifieri daw imorru flimkien, l-exercise u l-ikel. Eżattament, bħalma jmorru Luis u Tedesco, Luis Tedesco. Daw hija daw flimkien. Normalment nibdew nitilfu l-ewwel min fejn tela l-aħħar, mela ħanġib eżempju, jekk jiena ħanġib eżempju bija tqawwejt għax ma kontx qed niċċaqlaq u kont qed niekol abbundanza tajjeb jew ma kontx qed niekol l-aħjar ikel u tqawwejt maċ-ċest u minn zaqqi. Normalment iċ-ċest u zaqqi illi li ħajerġgħu jibdew niżlin l-ewwel. Tajjeb, imma jekk tal-komplessa minn hekk. Ġifieri inti tara anke speċjalment fil-każ tan-nisa, Louise, illi hemm min iżomm il-maġġoranza tax-xaħam pereżempju madwar il-patata, il-ħibs, il-koxox. Hemm min aktar fl-upper body. Hemm ngħidlek jiena saqajja ħibs inġebel meta nkun qed nagħmel naqra exercise, imma wara żaq pereżempju il-boss. Ma tix tonqos. Dawk vera kbar. Għax imbagħad again, anka natura tanti kbira, illi normalment għalfejn in-nisa anka hemm tendenza li jżommu x-xaħam fil-lower body. Ġifieri again fil-ħibs, fil-patata u fil-koxox. Għax dak ħajjejnek kemm biex twellet u anka fi żmien tal-pregnancy fost l-okrajn. Allora natura tanti kbira illi qisha tat dak il-vantaġġ. Jgħinek jiġifieri tkun għandek qabel ma twellet.
il-figura b'mod isu b'tendenza, isu qed tgħid isma' jiena jekk għall-mod tal-kelma għandi l-flus ħan inventa hekk. Fejn l-aħjar inżommhom? Fuq il-forn jew ġo safe. L-aħjar poġġihom ġo safe. Il-ġisem tal-mara biex il-baby jkun safe, l-ħanuża l-istess kelma, tajjeb, aħjar illi hi tkun akbar fil-lower body. Għax ħajjen kemm l-tarbija u jgħin anke lill-lom biex Għandu żied protezzjoni. Hemm iktar protezzjoni fost l-oħrajn u l-funzjonijiet jaħdmu aħjar biex inġibuha b'mod sempliċi. Allura, għax in-natura hija inklinata illi aħna l-importanti li nibqgħu ħajjin u l-importanti dik it-tarbija tiġi titnellaħ illi inti ma jogħġbukx il-ħibs. Tiġi titnellaħ illi inti tippreferi illi x-xaħam imurlek fil-bast flok fil-koxox. Għax in-natura hija hekk. Hemm min illi jmurlu aktar f'żaqqu u fil-bast, però ftit huma dawk li jmorru kollha fil-bast. Kif hawn min jixtieq kemm jaħseb, ġifieri. Dak imbagħad il-bast ikun bil-ħalib. Inti ma bis-silikon. Ija ismani naqra Matejus, ħanitkellmu naqra seri. Jien m'għandi silikon, Liza xi taħares lejja u għal silikon. Manuel, int kollox Manuel ħateħellum. Ismani li, apparti ċajt. Iġifiri, iżjed mal-mara, għax inti semmejt it-tarbija li jkun protett. Iżjed mal-mara li tkun qawwija mid-dawra ta' zaqqa, iżjed ikun protett bix-xaħam, bil-baffarijiet oħra. Normalment, it-tendenza ta' dik ngħidula pear shape hija l-forma ġifieri tal-ħibs, tal-patata, tal-koxox. L-aktar li ħatejn lil dawk in-nisa li huma pear shape fit-tqala u anke waqt id-delivery. Tajjeb, mhux il-forma apple dik li inti qed issejħilha madwar iż-żaq u l-bast, però ma nistax niddeċidi jiena jekk nitwilidx apple jew pear biex ngħidu hekk. Allura anke meta niġu mbagħad biex niddeċidu li noqsu biex imorru lura għas-suġġett, ma nistax ngħid isma' ħanażel minn fejn ħanonqos. Ara jiena l-bast nixtieq jibqa' eżatt kif inhu, imma naqqas żaqqi u naqqas il-ħibs u naqqas il-koxxa. Dak jgħidu. Mhix kalkulazzjoni di, ġifieri inti tagħmel id-dieta mbagħad tonqos minn fejn tonqos. Isu il-ġenetika ħa tieħu il-kors tagħha, ħa taqbad it-triq tagħha ta' inti di natura minn fejn tonqos l-aktar. Tajjeb, imma xi rridu nagħmlu, għax di vera importanti. Hemm min jaħseb Louise illi jekk jiena rrid niċċattja zaqqi, jew tineħħi x-xaħam ta' zaqqi, mela noqgħod nagħmel l-exercises ta' żaq. Jien naf il-famużi sit-ups pereżempju, tara l-gyms, speċjalment da żmien kulħadd jagħmel lilhom. Bil-mentalità illi minn għalina illi ħanneħħu x-xaħam ta' żaq, mhux hekk taħdem. Inti vera tkun qed issaħħaħ il-muscles ta' zaqqek, mela anke speċjalment dawk l-ommijiet li għadhom żgħar, Louise. Anka wara l-pregnancy, per eżempju, ħafna ommijiet żgħar ikunu qed ibatu minn dak li jgħidulu core, għax dawk jgħidulhom core muscles, illi jkunu weak, jkunu debboli. Allura tajjeb li nsaħħuhom iva. Però billi nagħmlu hekk mhux ħanneħħu x-xaħam ta' madwar dak iż-żaq, x'sabu l-aħjar illi jneħħi x-xaħam. Mhux biss taż-żaq imma overall. Ta' wara tqala qed nitkellmu jew xaħat li jibda jnaqqas ix-xaħam. Ix-xaħam taż-żaq għaddejjem. Waqt li huwa tajjeb li tħaddem ġismek kollu, għax kull parti ta' ġismek għandha bżonn l-attenzjoni, l-aktar eżerċizzi effettivi, anke jekk saqaj jkun diġà sodi, huma l-exercises tas-saqaj. Għaliex? Għax inti mill-ħibs l-isfel, dak huwa nofs ġismek. Jekk inti fl-istess eżerċizzju jew tnej, qed tuża l-aktar dawk il-muscles kollha f'salt. Inti jisek għandek magna f'kull muscle, f'kull muskolu. Jekk qed tħaddem dawk il-magni kollha, ara daw il-magni kemm qed jużaw petrol. Issa, il-petrol tal-ġisem x'inhu? Il-kaloriji. U l-kaloriji jiġu mill-li kelli nieklu. Ma dak li kelli kilt, l-aktar li ħatużaħ, l-aktar li ħataħarqu, huwa meta inti l-aktar li tħaddem saqajk. Però ħanerġa' ngħid, ma jfissirx li ħanħaddem saqajja biss, għax il-ġisem għandu bżonn il-bilanċ ukoll, inkella xorta b'xi mod jew ieħor. Però inti qed tgħid li meta tħaddem saqajk qed tħaddem ukoll il-lower body, qed tħaddem iż-żaq. Qed tuża x-xaħam tal-ġisem kollu. Ġifri anke ma tagħmilx sit-ups għax kif għattinti kulħadd iffissat li biex innizzel iż-żaq u nniżżel ix-xaħam taż-żaq. Mhux hekk taħdem. Jagħmel is-sit-ups, jiġifieri din mhijiex regola mhux minnu. Fil-fatt jekk inti trid tneħħi x-xaħam taż-żaq, aħjar ma taħlix daqshekk ħin tagħmilhom ta' xorta. Imma hawn min jgħidlek jien naf nagħmel nofsija kuljum sit-ups. Aħjar dik in-nofsija
Tamela illi, per eżempju, kwarta minna tifoka fuq l-exercises ta' saqajk, għal-mod tal-kelma, u kwarta oħra tifoka jinna f'5 minuti daw is-sit-ups, 5 minuti tħaddem idejk, 5 minuti tħaddem spallejk. Importanti l-varjetà. Għax jekk anke ħad tispiċċa dejjem tagħmel l-istess, ukoll ġismek ħajħel fil-progress. Għax id-dejja ukoll. Għax id-dejja ukoll, u għax dara l-istess sistema. Allura, xi jkun rekomandat normalment, Louise? Illi iva, niddedikaw sempliċement nofsija. Nofsija exercises ta' l-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. Però l-aħjar daw l-exercises ikunu differenti. Allora l-aħjar ikun hemm gwida ta' coach li jgħidlek isma' għamelek minn flok hekk. Illum ħanagħmlu hekk u mhux hekk, u l-aħjar tkun f'ambjent ta' grupp. Għax inti bl-ambjent ta' grupp qed tgħid ara dik ikbar minni fl-età, forsi anke ikbar minni fid-daqs, u qed tiċċaqlaq. Jien ħanaqta' qalbi jew wara l-oħra iżgħar minni laqas qed tiċċaqlaq jien għandi nagħmel kuraġġ. Isu dal-ambjent ta' grupp li inti anke titgħallem u tieħu anke il-fil ta' ħaddieħor ħajjajnek ukoll. Però dak huwa l-qofol illi nagħmlu x'nagħmlu waħedna jew ma' coach jew ma' grupp l-importanti il-varjetà. U l-importanti illi fil-maġġoranza tal-ħin inħadmu saqajna għax dak qisu shortcut biex issa li ġej is-sajf naħad u aktar xaħam u aktar malajr. Tista' tispjega ħinna di kif is-saqajn jgħinu iż-żaq u x-xaħam taż-żaq? Proset tassew, mela, ix-xaħam qisu Louise, qisu stor. Ejja ngħidu inti għandek garax illi fih tistorja jien naf il-bottijiet tal-piżelli. Ħan invventalek hekk. Issa, inti iktar ma tmur f'dak il-garax u tieħu minn daw il-bottijiet tal-piżelli, iktar ħajispiċċaw malajr. Ġismek, aktar ma qed tħaddimlu saqajk, aktar qed imur għal daw il-bottijiet tal-piżelli u jużhom. Għaliex? Għax ġismek, speċjalment saqajk kif qed nitkellmu, il-lower body, huma muscles kbar. Allura għandhom bżonn ħafna minn daw il-bottijiet tal-piżelli, jużaw ħafna store, jużaw ħafna enerġija. U iżjed minn tettieħu, iżjed qed tnaqqas minn żaqek. Ekku, eżattament, għax dak li hu x-xaħam, ix-xaħam isu garax, tajjeb fejn hemmhekk inti huwa miġmuħ, normalment ikun miġmuħ pereżempju il-garax tagħna jkun jew iż-żaq, jew il-patata, jew il-ħibs, jew naqra minn kollox, normalment ikun naqra minn kollox. Iktar ma inti tħaddem saqajk, aktar qed tmur f'dak l-istor u tuża minnu. Mela flok ma tħallih inti fis-saqaj, fil-patata, fiż-żaq, eċetera, inti qed taħarqu. Allura mbagħad bil-mod il-mod ħadd tibda titlef minn dak ix-xaħam. Waqt li pereżempju kieku nagħmlu ġast is-sit-ups, il-muscles li għandna fiż-żaq mhumiex daqshekk kbar. Ma jużawx daqshekk minn dal-istor li huwa x-xaħam. Mela ma jużawx la ġibna dak l-eżempju minn daw il-bottijiet tal-biżel li għandek il-garax, għal dak il-bottijiet ħajbqgħu hemm. Jekk inti mhux qed tmur u tużhom, ġismek l-istess. Jekk mhux qed tużalu l-enerġija, jekk mhux qed tużalu l-muscles il-kbar, il-garax tiegħek li huwa mimli xaħam, ħajibqa' mimli xaħam. Inti semmejt muscles il-kbar. Saqajna huma l-iktar parti f'ġisimna li qed iġorru l-ġisem kollu. Ekku. Speċjalment l-irkoppa, in-nies. Għalhekk jiġifieri jaffettwa daqshekk fix-xaħam li għandna fiż-żaq, fl-istonku, f'kuxtejna, fil-hips. Fimni, apparti minna, ġifieri saqajna jġorru l-ġisem kollu kif qed tajt inti, speċjalment l-irkoppa. Li qed ngħidu wkoll li bħala muskoli huma l-aktar muskoli kbar u twal. Mela pereżempju ħanġiblek ċoċata, id-daqs u l-kobor ta' jdejk huwa ħafna iżgħar mid-daqs u l-kobor ta' saqajk. Għal ħares inti jkollok dal-kobor pereżempju, għaw, ma duffit, emmi da bodybuilders, sport ieħor. Tajjeb, ġifieri. Dak jagħmlu eżerċizzju differenti. U training differenti, u dedikazzjoni differenti, ħafna affarijiet differenti. Imma iktar huma kbar il-muscles li qed tħaddem, aktar inti ħataħraq fuel. U l-fuel ta' ġismek huwa kemm dak ix-xaħam li għandek u kemm dak li kelli li tiekol. Mela aktar ma tħaddem muscles kbar, aktar inti qiegħda taħraq. Pereżempju, għal dawk l-irġiel li forsi anke qed isegwuna, jew dawk in-nisa illi l-irġiel tagħhom huwa dilettanti tal-karozzi. Jiena ma nifhem xejn fil-karozzi, imma dal-eżempju nittama li ħajasal. Iktar m'għandek karozza li tiġri, iktar m'għandha magna kbira, aktar għandha bżonn fuel. Mela pereżempju waqt li l-karozza tiegħi tajjeb karozza żgħira inti 40 euro kull ġimagħtej. Da 40 euro jafas l-gastu jkunu żomm. Il-loġika tgħidlek, jekk jiena rrid niġri bil-karozza, ħantiha inqas, ħalli tkun ħafifa. Però fil-verità, jekk dan ir-raġel lill-karozza li tant tiġri tiegħu ħajt jaf ftit petrol, wara ftit ħadeqaflu.
Ġismek eżatt l-istess. Mela l-ġisem tagħna, Luis, irridu naraw li qed nagħtuh biżżejjed petrol billi nagħtuh biżżejjed ikel. Imma mbagħad għax tant ħanħadmuh illi hu dak l-istess petrol flok ma żammu ħarqu u waqt li hu qed jaħarqu qed jifforma. Maħna lek nagħmlu training biex flok ma pereżempju niddendel jiena nibqa' sod. Biex flok jiena pereżempju ħanġib eżempju jiena mara pereżempju nilbes size 10, nilbes size 8. Għaliex? Għax qed naħraq mix-xaħam. U qed nisbieħ fis-sens li qed niġi iktar it-townjata biex nużaw dik il-kelma. Allura ħaġa ġib l-oħra. Għalhekk kif Luis Tedesco huma ħaġa waħda, l-exercise u nutrition huma ħaġa waħda wkoll, għax flimkien ħajaslu biex jagħtuk dak it-tip ta' riżultati. U jagħtu meta tajt l-exercise u l-ikel u n-nutrient qed titkellem fuq proteini. Mhux biss, naf li mhux biss. Mhux biss, però il-muskolatura, mhux qed nagħmel hekk mhux qed nagħmel tiegħi le, imma il-muskolatura iġiba l-protein, iġibuha l-protein. Ukoll, ara, hija cycle. Ma nafx ġralu Manuel xeraq? Naħseb jidher miski. Mela, ara. Ma nerġax inġibu meta jkun hawn. Le, daqshekk ġiew. Żommu barra fil-każ. No ilħu paċenzja tfaħu lil-barra. No il-barra. Mela, daw il-proteini kif qed tgħid inti, daw jgħinu biex il-muscles tiegħek u ta' kulħadd jinbnew. Issa, jinbnew mhux jiġifieri jiena nagħmel xi bodybuilding kif qed ngħidu u jkolli jdejja taqs dinja. Jinbnew jiġifieri illi anke wara li mort jien naf mixja intensiva. Inti dawk il-muscles kissirthom. Imbagħad dan il-protein li inti qed tiekol, u tal-protein għal min forsi m'għandux idea, jiġi minn laħam abjad, laħam aħmar, ħut, bajt pereżempju. Salamun. Huma sorsi ta' proteini. Illi dak ħajjejn biex dak il-muscle li tkissirlek waqt l-eżerċizzju ħaterġa' tibnieh u tibnieh aħjar. Ġifier ġisma dak li jagħmel waqt l-eżerċizzju ħafna nies jaħsbu ħammur u ħanifforma. As such, inti qed tifforma bl-ikel illi mbagħad qed tiekol u bl-irqad. Għax waqt li qed tagħmel l-eżerċizzju, as such il-muscle qed kisru. Qed kisru apposta però biex imbagħad jinbena aħjar u jinbena isbaħ. Jekk tkun qed tagħmel dan kollu fil-qosra x'ridu nagħlqu. Kemm jieħu żmien biex il-muskolu jinbena kif għandu jinbena? Ara, il-partija dejjem ikun hekk, Luis, nofsija tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. Jiġifieri jekk tista' tagħmilha 4, 5, 6 darbit fil-ġimgħa issa li qed jafas iż-żmien aħjar. Imma bl-ebda mod ma rrid inwassal il-messaġġ. Qed jafas iż-żmien għas-sajf. U mhux għax ħafna nies naf li dak ikun motivatur qawwi. Eżatt. Imma bl-ebda mod mina qed ngħid li biex tara progress trid tagħmel l-exercise 6 darbit fil-ġimgħa mhux il-każ. Imma jekk inti issa li żmien qed jafas tixtieq tara riżultati aktar malajr, iva. Għamlu aktar frekwenti. Mela, ħajkonna niqfuaw, Mateus, dejjem interessanti naf li telespettaturi jieħdu gost bik, hawnhekk kull nhar ta' ħamis. Thank you tal-istedina, thank you l-Manuel li jżomna għall-Gruzi. Iżom minna kumpanija, tajba u ħażin.